F'attività forma ta' mistoqsija u tweġiba fl-imżida, il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Tabela tkellem dwar il-viżjoni tal-Partit Laburista f'diversi oqsma li affettwaw il-ħajja tagħna ta' kuljum. Ewlenin fosthom hemm is-settur ekonomiku li jolqot il-ħajja ta' dawk involuti direttament fih u anki indirettament. Il-Prim Ministru tkellem dwar is-suċċessi ekonomiċi fl-aħħar snin minkejja pandemija. U għalhekk li n-negozji u l-ħaddiema se jibqgħu jsibu spalla tajnuna mill-Gvern. Dalgħodu kelli l-pjaċir li nħabbar illi l-weight supplement se nestenduh sa April b'xahar ieħor u nerġgħu nevalwaw is-sitwazzjoni mal-imsieħba soċjali magħkom in-negozji u jekk ikun hemm bżonn li nibqgħu nagħtu aktar għajnuna biex insostnu l-irkupru ekonomiku, dik l-għajnuna se nibqgħu nagħtuha għax magħna tafu fejn qegħdin. Il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar il-qalba elettrika li trid issir f'pajjiżna li tissarraf f'ambjent aħjar u allura kwalità ta' ħajja aħjar. Semma kif Gvern Laburista ġdid se jeqleb il-flotta tat trasport pubbliku għal waħda elettrika u anki jinċentiva lil kull min irid jixtri karozza elettrika. Għall-qalba tal-flotta ta' vetturi li tintuża fil-qasam industrijali jew kummerċjali, hemmhekk se nkunu qegħdin ninċentivaw sa 50% tal-ispiża nerfgħu sa 50% tal-ispiża sa massimu mbagħad ta' 50,000 euro biex il-kumpaniji tagħna, in-negozji tagħna jiġu mejjuna jagħmlu l-qalba l-vetturi elettrifikati. U mbagħad għall-bqija tal-ispiża li jkunu qegħdin iħallsu huma hemm self mingħajr rimax min-naħa tal-MDB, mill-Malta Development Bank, illi se jkun qiegħed jgħin lill-kumpaniji tagħna jagħmlu din it-tranzizzjoni tant importanti. Il-Prim Ministru saritlu mistoqsija minn għallim tal-edukazzjoni fiżika li rimarkaw in-nota tissieħ fil-pagi tal-edukaturi jekk il-Partit Laburista jingħata l-fiduċja fis-26 ta' Marzu li ġej. Robert Tabela tkellem dwar il-viżjoni tal-Partit Laburista li l-familji kollha ikollhom kwalità ta' ħajja aħjar billi jdaħħal kultura li l-isport ikun parti integrali mill-ħajja tagħna ta' kuljum. Dan sa minn età żgħira. Din għandha timmarka l-qabża li jmiss fl-isport. Miżura li nemmnu li hija b'saħħitha hija illi ta' kuljum it-tfal tagħna fl-iskejjel irid ikollhom attività, lezzjoni waħda kuljum ta' physical education tal-PE. Dik hija fil-fema tiegħi bidla li forsi ma tidhirx li hija kbira ħafna ma fil-verità se tagħmel differenza enormi. U dak li rridu naraw li t-tfal tagħna sa mill-bidu ta' trobbija u tal-proċess edukattiv tagħhom jibdew jaraw illi l-attività fiżika hija kruċjali fil-proċess tat trobbija tagħhom.